F'komunikat uffiċjali l-Bank of Valletta ħabbar li rtira l-interess tiegħu fl-akkwist tal-Bank HSBC Malta dan wara li kien avviċinat biex jieħu fidejh jew ikun parti minn tranzazzjoni għall-akkwist tal-operat tal-HSBC f'pajjiżna. Il-BOV qal li wara li se kien hemm perċezzjoni li din it-tranzazzjoni kienet se toħloq konċentrazzjoni fl-industrija bankarja mhuwiex interessat aktar li jidħol f'din it-tranzazzjoni. Fl-aħħar jiem kienu bosta dawk li tkellmu dwar il-ħtieġa li jinżamm element ta' kompetizzjoni fis-suq lokali. Anka l-aġent gvernatur tal-Bank Ċentrali saħaq fuq l-importanza tal-kompetizzjoni fis-suq meta l-erba' tkellem ma' Net News. Dan apparti li jenfasizza ħtieġa li jkun hemm enfasi fuq ir-reputazzjoni u l-affidabilità għal min jieħu fidejh l-operat tal-Bank HSBC Malta. Ftit tal-ġimgħat ilu rapporti kienu indikaw li numru ta' kumpaniji lokali b'mod konġunt ippreżentaw offerta sabiex jieħdu fidejhom il-Bank HSBC. Din l-offerta potenzjali kellha tkun l-ewwel tax-xorta tagħha kif kienet tinkludi numru ta' investituri privati u mhux banek stabbiliti. Kien intqal ukoll il-Bank Ċentrali Ewropew li jrid japprova d-deal ta' trasferiment tal-Bank HSBC kapaċi jesprimi dubi għalkemm kollox għadu inċert. Lura f'Settembru tal-2024 il-Bank HSBC Malta kien iddikjara li se jkun qed jitlaq minn pajjiżna bl-APS juri l-interess inizjali li jieħu taħt idejh dan il-bank. Dan apparti li ntwara interess anke mill-Bank Ungeriż OTP. Iżda fiż-żewġ każi xejn ma immaterjalizza kif ma mmaterjalizzax lanqas il-possibilità ta' akkwist mill-Bank of Valletta.